Ninsabu mdejqin bil-fatt li weġġet persuna oħra u dan qajjem ħafna mistoqsijiet dwar kif jinżammu u jitrabbew il-klieb. Klieb miżmuma u mrobbija minn dan l-individwu diġà spiċċaw fil-medja aktar minn darba, iżda taħt il-liġi attwali huwa xorta permess li jżomm l-annimali taħt il-kura tiegħu. Dan żvelawh diversi attivisti tal-annimali u NGOs fi stqarrija li ħarġet it-tlieta filgħodu dwar il-każ li seħħ din il-ġimgħa fl-Imsida. Bl-attivisti jgħidu li la darba l-klieb ikunu nqabdu se jitraqdu u jerġgħu jħallsu l-prezz bħajjithom għat-trobbija ħażina li kellhom għaliex għal darb'oħra l-awtoritajiet naqsu milli jipproteġġuhom. Andre Gallia ta' 37 sena it-tnejn safa attakkat mill-klieb tiegħu stess u spiċċa rikoverat l-isptar minħabba l-ġrieħi li ġarrab. Ftit aktar minn sentejn ilu, il-klieb tiegħu kienu qatlu lil nantu b'mod brutali fir-residenza tagħha. L-qdiet qalu li ilhom ħafna jitolbu biex il-liġijiet jinbidlu u jiġu infurzati u insistew li kieku l-Ministru ħadem fuq leġiżlazzjoni meta ġara l-ewwel każ, l-aħħar inċident tal-Imsida ma kienx iseħħ. Tennew li hija ħasra li annimali differenti madwar Malta qed ikollhom ibatu minħabba amministrazzjoni ineffettiva. Tant li sa ftit tal-ġimgħat ilu biss, l-NGOs tal-annimali għamlu lista ta' liġijiet li għadhom mhumiex implementati minn dan il-gvern. Fl-istqarrija huma qalu li ma jistgħux jifhmu xi jrid isir biex Anton Refalo dan il-gvern iqumu mir-raqda li jinsabu fiha u jibdew jaħsbu dwar l-azzjoni tant meħtieġa.